Laburista minn dejjem ħadem ħafna biex waqt li jkun qed jipprepara anke l-elezzjoni ġenerali jilħaq joħroġ b'idejat innovattivi. Kemm ħajkun importanti li daw jibqgħu jsiru anke issa l-Partit Laburista ilu fil-gvern. Huwa kruċjali u iva hemm dik it-tendenza li partiti li jkunu fil-gvern hemm it-tendenza li l-partit qisu jiġi sidelined. Tajjeb li l-priorità tal-ħidma tiġi ffukata kollha fuq il-gvern u tifhimha. Ġifieri inti għandek il-gvern li qed jeżegwixxi kuljum, qed jieħu deċiżjonijiet kuljum abbażi ta' programm moti mandat mill-poplu u anke bbażi ta' ċirkostanzi li jinqalgħu bħax-xhur li għaddew. U għalhekk imbagħad li jrid ikollok kif għandna imma rridu nkomplu fl-opinjoni tiegħi nsaħħu l-istrutturi tagħna tim ta' nies li jkunu iffokati fuq l-andament tal-partit, li rridu nibqgħu partit li jkun fabbrika tal-idejat anke meta qegħdin fil-gvern u nkomplu niġġeddu mhux biss billi nqogħdu nagħmlu ħafna affarijiet fuq il-karti, niġġeddu anke bil-ħolqien ta' strutturi li jilħqu aktar nies, diskussjoni li dejjem tinvolvi aktar firxa wiesa ta' nies u li kif semmejt qabel nkunu anke ta' skrutinju kemm għall-gvern u anke li nfusna bħala partit ma niddejqux inkunu awtokritiċi u li fejn bżonn inbidlu. L-istrutturi tal-partit ħadu numru ta' deċiżjonijiet fl-aħħar ġimgħat u dawk id-deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu ħajkomplu jittieħdu. Fl-istess ħin li qal il-Prim Ministru u tkellem dwar anke fil-konferenza ġenerali ftit tal-ġranet ilu li fil-waqt li fejn hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet ibsin ittieħdu u jekk ħajkun hemm il-bżonn jerġgħu jittieħdu, ma fl-istess ħin mhux ħajitħalla jkun hemm min jipprova imexxi xi aġenda li nqogħdu nisparaw lejn kulħadd bla doċċ inwad buttajn bla doċċ u il-Prim Ministru kien ċar li bħalma b'saħħa ħa deċiżjonijiet li kemm bżonn jittieħdu b'aktar saħħa mbagħad ħajiddefendi lit-tim Laburista li għandu l-mandat biex imexxi dan il-pajjiż u mhux ħanħallu l-ħadd ieħor li jipprova jiddetta l-aġenda mod kontinwu ta' dan il-pajjiż. U dan propju dan kif jidentifika kif jagħmel daqshekk differenti bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista biex x'qed jagħmel il-Partit Laburista li jurih li huwa l-għażla tal-poplu minn Partit Nazzjonalista li forsi ma jħodhomx dawn id-deċiżjonijiet. In-nies m'għandhomx memorja qasira. Ħanitlaq minn preambolu importanti ħafna. Jien qatt ma nagħmel l-argument li jekk għamilt xi ħaġa ħażina jiena nipprova niddefendiha billi ngħid għax inti għamilt ħażin bħali qabel. Jien qiegħed fil-Partit Laburista għax nemmen li huwa l-aqwa għodda għat-tmexxija u għall-futur ta' dan il-pajjiż. Partiti oħrajn, it-track record tagħhom in-nies ma nesewx. Imma dik mhux konsolazzjoni. Ġifieri aħna fejn bżonn li nirranġaw fejn għamilna ħażin nistgħu ikollna l-umiltà li ngħidu li sar ħażin, fejn bżonn jitranġa qed naraw affarijiet li qegħdin jitranġaw u fl-istess ħin hemm element ukoll ta' kredibilità. Jiġifieri l-oppożizzjoni nazzjonalista fil-waqt li għadha overshadowed b'nies li kienu parti intrinsika minn gvernijiet li kienu merqa fl-iskandli u li ma rajna l-ħadd qatt jerfa' responsabilità la politika u isqanqas legali, tajjeb hemm element ukoll ta' oppożizzjoni li ma tafx trid basta tispara. U tgħidli fl-imma sens. Mela il-gvern ħanati eżempju, il-gvern embarka fuq proċess mal-Venice Commission fej jidħlu emendi għal-liġijiet tagħna fej jidħol il-qasam tas-saltna ta' dritt. U rajna l-Ministru Zammit Lewis, il-Ministru responsabbli anke iressaq numru ta' abbozzi fil-Parlament. Eventwalment ħareġ rapport li l-Malta ta' ċertifikat pożittiv ħafna fuq dal-aspett, fuq l-implementazzjoni li ħajkun qed jagħmel il-Gvern. Nel frattemp kellek oppożizzjoni li fil-issemmi l-Venice Commission, fil-issemmi r-Rule of Law. Mbagħad meta niġu biex nagħmlu bidliet bħal meta pereżempju kellna l-ħatra ta' Kummissarju ta' Pulizija in line ma' dak li rakkomandat il-Kummissjoni Venezja, kellna anke esponenti tal-oppożizzjoni li jgħidulna isma' il-Kummissarju jrid jinħatar b'mod immedjat. Jiġri nżommu sistema l-antika. Dik qala s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fi programm li kont preżenti għalih jiena fuq ix-xandir nazzjonali. Għall-ewwel darba fuq l-istess tema sar proċess ta' skrutinju bħal dak
b'mod miftuħ, kellek il-Public Service Commission, kellek imbagħad il-grilling parlamentari u kollok oppożizzjoni li tiddeċiedi li tabdika mir-responsabilità li għandha jistess. Għalhekk naħseb in-nies jibqgħu iħarsu lejn il-Partit Laburista għat-tweġibiet, iħarsu lejna anke fejn nagħmlu affarijiet tajbin, ħarsu lejna għax nagħmlu affarijiet tajbin. Fejn forsi nisbaljaw ħarsu lejna wkoll għal dawk is-soluzzjonijiet għax jafu li ma niddejqux li jkollna l-umiltà li fejn għandu jitranġa u fejn żbaljajna ngħidu li żbaljajna. U dik li tiddifferenzjana mod totali mill-Partit Nazzjonalista.